Joseph Calleja, it-tenur Malti li kull ma jmur qed ikompli jżid fil-popolarità tiegħu madwar id-dinja. Joseph Calleja jiddebutta l-ewwel darba fl-1997 fit-Teatru Astra f'Għawdex. Qed għandu biss 16-il sena. Joseph Calleja jiddebutta f'Malta l-ewwel darba fit-Teatru Manuel. L-età ta' 21 sena, Joseph Calleja jirbaħ premju f'kompetizzjoni internazzjonali ta' Placido Domingo. Domingo jgħid li Joseph Calleja huwa t-tenur tal-futur. Il-vuċi ta' Joseph Calleja tibda ddur madwar id-dinja. Il-fama ta' Joseph Calleja tkompli tikber u Joseph Calleja ikompli jdur id-dinja. Fis-sena 2004, fl-età ta' 26 sena, Joseph Calleja isil-liżar tenur li qatt tiffirma mad-ditta d-dekka u joħroġ l-ewwel album tiegħu. U sena wara, Joseph Calleja joħroġ it-tieni album tiegħu, The Golden Voice. Sal-lum, Joseph Calleja tiġa kanta fl-aqwa teatri tal-opri madwar id-dinja. Sentejlu, Joseph Calleja ġi kanta wkoll live f'Xarabank. L-ewwel darba li qatt kanta live f'Malta fuq it-television f'Xarabank. Sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e di speranza. Din il-ġimgħa erġajna ntqajna ma' Joseph Calleja biex nitkellmu miegħu dwar dak li qed jagħmel bħalissa. E bħalissa supposit il-Ġapun. U però minħabba ir-radjazzjonijiet ma ħassejtniex komdu li nesponi ruħi għal kulunkwe ħaġa li seta' tiżloq forsi anke fil-ilma, fil-food chain, għaddaqx inattent. Ma Joseph Calleja tkellimna dwar il-kunċerti li kellu fl-aħħar xhur madwar id-dinja. Joseph kanta quddiem personalitajiet kbar. Fosthom artisti tal-films, pop stars, politiċi u ħafna personalitajiet popolari oħra. Dan l-aħħar Joseph Calleja kanta quddiem l-eks president tal-Istati Uniti George Bush. Wara l-kunċert, Calleja ntaqa' ma' Bush u tkellem miegħu dwar Malta. U dwar il-famuż summit li kien sar f'Malta bejn l-istess Bush u Gorbaċov. Staqsejtu għetlu kon tiftakar meta ġejt Malta għal Bush Gorbaċov summit. Għal yes, and we called that summit the seasickness summit. Kont impressionat ħafna li għal-kemm is ovvjament il-riżultat tal-Italja għandu, però mentalment u madu għadu pinna. Minkejja li Joseph jisifer ħafna, Joseph jibqa' jibża mill-ajruplan. Għax 10 snin ilu kellu esperjenza kera fl-ajru. Ġimgħa biss qabel l-11 Settembru meta esperjenzajt engine failure fuq il-ġiex bagni tal-ajruplan. Wara 25 minuta ġewwa l-flight, il-pilot ġiedilna bl-Ingliż, we should make it. Imma fortunatament Joseph u l-passiġġiera l-oħra jaslu l-ajruport mingħajr problemi. Wara ġifier bew jieħu jana xulxin għax kienet ovvjament esperjenza kera. Waqt li jkun imsiefer, Joseph Calleja jimmissja ħafna lill-uliedu. U ovvjament kull darba li jiġu jħod jiena nkun fis-seba' sena. U l-itfal Joseph tiġa qed iraw imhom fuq il-passi tiegħu. Ikunu eċitati jaraw da drammi mbagħad tispjegalhom id-drammi x'nu jiġri. Allura hemm ovvjament dik il-ħaġa vera sabiħa. Waqt li qatt Malta, flok fil-Ġapun, Joseph mhux qiegħed bil-vaganzi. Imma qed jaħdem fuq il-kunċert li se jagħmel f'Malta fid-9 ta' Lulju li ġej.
fuq il-fosos. Luċu dalla kulħat jaf użgur. U kulħat jaf użgur il-silta li ħankanta għu il-konċert li jisima Caruso. Se voglio bene ma tanto tanto bene u Hayley Westenra li megastar ġewwa Nova Zelandia kif ukoll fl-Awstralja u l-Ingilterra madha żgħira ħafna u għandha vuċi verament angelika. Joseph ilu jati kunċerti f'Malta mill-2006, kull sena. Imma l-kunċert ta' din is-sena se jkun uniku.